X'daħna din, nispera ma jinħaraqlix kollox. Għax qed nagħmel qasqu żgħir bi ftit patata l-fornu biss għal wieħed nobbli kavallier għax jiena niqqala ftit fiċċina ta'. Illum ninsabu f'raħal fejn huwa msemmi sa minn dejjem għalli fran tiegħu u għadhom jiġu użati sal-lum il-ġurnata. Fran li jaħdmu bil-ħatab, iġifieri bitku koxnin li jintefgħu ġon-nar u jagħmlu toma mill-itjeb. Ħalli għalik wara kollox, wara ftit, jispiċċa kollox. Għax kif ngħidu aktar iddu bissajjar milli tiekol, veru? Dawn li fran kienu jiġu assoċjati ma' xi kavallier tal-belt jew ma' xi kavallier ieħor li joqgħod fl-inħawi. U kien ta' privileġġju kbir, li tista' ssajjar għal xi kavallier. Kienu jagħmluhom l-ikel jew inkella l-ħobża ta' kuljum, mhux. Għax daw kienu fil-poter, allura kellhom il-flus. Tajjeb, sta bene. U fil-fatt jekk iddur ftit dan ir-raħal, tista' tara xi djar antiki. B'xi gwarniċ tar-reliġjon jew inkella xi simbolu reliġjuż jew simbolu tal-ordni. Bħal kurċifiss bit-tmien ponot. Jew inkella xi arma ta' xi kavallier jew tal-kunjom tal-Gran Mastru biex jilaqgħuhom, peress li ma nafux nilaqgħu. Illum il-ġurnata u l-fran kif għadna għadhom jiġu użati, iżda m'għadhomx assoċjati ma' persuna partikolari, iżda miftuħin għall-pubbliku. U kull min irid jista' jiġi hawn u jixtri l-ħobż, speċjalment il-ħobża tipika Maltija. Avolja issib xi ftit tan-nies li kienu u għadhom jiġu bil-furnata tagħhom, jien naf b'xi fenek imħawwar jew kellha xi qasqos bħalma tnagħmel jiena u jgħidu lill-furnar sabiex jaħmihulhom fil-forn tiegħu biex ikollu toma mill-itjeb. Jekk għadkom ma nbaħtux bejġejna ħanejnkom ftit ieħor. Dan ir-raħal kien magħruf bħala ħall jew Casal Fornaro u ta' kull sena issir lejla tipika b'dan l-isem. Ejsa, nbaħtu fejn ġejna? Ninsabu ġewwa r-raħal ta' Ħal-Qormi ħa naraw x'ħajoffrilna. X'riħħat inten il-laħwina? Insejt inneħħilu l-intern il-qasqus, mhux taf xejn jinten bil-milsab kollox. Issa s-sanabil tal-kavallir se jagħmel daħħollini. U iva ħanġiblu takeaway ikollu joqgħod. Under pressure, no more time. Can we make a move? Overthinking, you and I. What do we have to lose? Ħal-Qormi minn dejjem kien raħal importanti u msemmi sa miż-żminijiet antiki. Mibni fil-wiet il-kbir fejn xi darba l-ilma baħar kien jinżel mill-partijiet tal-Marsa. Imdawwar birħula oħra fosthom il-Ħamrun, Ħażebbuġ, Santa Venera u Flerdeli u l-Marsa stess. L-antikità tar-raħal ta' Ħal-Qormi narawh mit-titlu ta' parroċċa li jingħata, wieħed mill-ewwel irħula li kien hawn fl-Gżejjer Maltin li jingħataw dan it-titlu il-barra mill-belt, dak iż-żmien l-Imdina. Dan ġara fl-1436
flimkien ma' 7 postijiet oħra f'Malta. Oriġinarjament kien hemm 10 b'kollox, iżda mbagħad naqsu mix-xena l-irħula tal-Mellieħa u ħal Tartarni. Il-limiti ta' Ħal-Qormi kienu jestendu ferm aktar mill-frontieri li ħaddan illum partijiet mill-Ħamrun, il-Marsa u anki il-Belt Valletta. Dan naraw ċar fid-disgwit li kellu Dun Marjanu Briffa li ried li l-parroċċa l-ġdida ta' Portu Salvu fil-Belt taqa' taħt idejh. Iżda din id-deċiżjoni ttieħdet b'deroga mill-Papa Gregorju 13 innifsu u ddeċieda li din il-parroċċa għandha taqa' taħt il-Belt il-ġdida, ċittà umilissima Valletta. L-isem oriġinali ta' Ħal-Qormi kien Casal Kurmi. Fi żmien, l-art ta' Ħal-Qormi kienet miksija b'diversi dwieli u l-kelma qarbija għal dan hija karm jew karme. Viċin il-Belt ta' Messina, fi Sqallija, kien hemm ukoll żona magħrufa bħala Ras el-Kurmi, jiġifieri l-post prinċipali ta' dwieli. Aktar tard, peress li Ħal-Qormi sar il-post ċentrali tal-produzzjoni tal-ħobs, ħafna minn dawn id-dwieli spiċċaw u saru eliji tal-qamħ sabiex dan jittieħed tħin u jsir it-tqiq. L-isem minn Karme ma' żmien inbidel f'Kurmi li llum għadu jeżisti bħala kunjom. Sakemm ġie ffurmat l-isem kif nafuh illum bħala Qormi, Ħal-Qormi. Il-ħakma tal-Gran Fra Ramon Despuy tamet biss 5 snin hawn Malta. U da żmien tista' tgħid li kważi ma sar xejn, għax hu gawda kemm felaħ u qatt ċiċċibeqqi għall-kwiet u l-paċi. Efhem laħa meta kien diġà qabeż l-età tal-pensjoni, miskin. Miet fis-sena 1741 u mal-mewta tiegħu tlaqqa l-Kunsill u saret elezzjoni ġenerali sabiex jilħaq Gran Mastru ġdid. Mhux bħal elezzjoni ġenerali tal-lum ta' fejn jivvota kulħadd minn Moħta Piżella sal-ikbar għaref. Dak iż-żmien demokrazija kienet għadha ma daħlietx. Allura l-elitisti biss li kienu l-kavallieri setgħu jivvotaw min jaf kien iċ-ċaħjar, diskutibbli. U fost il-kandidati kollha minn dawn il-kavallieri laħaq il-kavallier Portugiż Fra Manuel Pinto de Fonseca li kien l-aktar Gran Mastru ħali li qatt rat il-ħakma tal-ordni. Tantu hekk li Jimenez laħaq Gran Mastru warajh kellu jissikka mhux ftit iċ-ċunturin kemm tiegħu u anki tal-poplu Malti sabiex jipprova jaqta' ftit mid-dejn li ħalla Pinto warajh. Il-Maltin ma tantx kien interesshom min seta' jilħaq Gran Mastru. Wara kollox, ma stawx jagħmlu wisq li jqogħdu jiċċassaw u jistennew il-ħatra tal-Gran Mastru ġdid. U niggarantilkom li laqqas l-ismijiet tal-kavallieri ma kienu jafu aħseb wara. Il-qrima malli raw li laħaq Gran Mastru ġdid, il-Gran Mastru Pinto, marru għand il-kappillan tar-raħal. Għax dak iż-żmien kollox minn taħt idej il-kappillan kien jgħaddi. U talbuh sabiex jibgħat ittra lill-Gran Mastru Pinto, il-Gran Mastru ġdid, u jistidnuh f'pajjiżhom. Sabiex forsi jollu ftit l-istatus u l-popolarità tagħhom. U l-kappillan hekk għamel bagħat ittra lill-Gran Mastru u talbu sabiex jolli ir-raħal tal-Qormi dak iż-żmien Casal Kurmi bit-titlu ta' belt. Pinto li kien narċisisti prima klassi u jħobb jiddandam mhux ħażin, u kien jaħseb li bil-flows tista' twitti triq fil-baħar, ra li din kienet opportunità mill-aqwa sabiex iniżżel ismu fl-annali tal-istorja ta' Malta. U għamel żmien fl-1763 meta kien hemm l-irvel f'Korsika rid ukoll jilħaq sultan tagħhom. U berbaq ma nafx kemm il-sold f'rigali biex jipprova jixtri l-fiduċja tagħhom, iżda ma rnexxilux fuċċu baqa'. Madankollu it-talba ta' Dun Giuseppe Vella f'isem il-qrima laqaħħa. U fil-25 ta' Mejju tal-1743 ta' it-titlu ta' ċittà Pinto propju għal-ismu. Il-qrima ferħu mhux ftit ebda l-aħbar u anke Pinto ferħ mhux ħażin għax issa kellu belt warajh li sostnieh wara li rnexxielu jagħmilhom bi ftit.
U minn wara ħal-qormi, anki l-irħula tal-madwar tħajru. U ma' kull Grammastru ġdid bdew jibatu ittra ta' stedina sabiex il-Grammastru jonorhom bit-titlu ta' belt fismu. Il-poplu Malti qisna n-naċ ta' bendu, timxi waħda u nimxu waraja. Beħ! Ħal-Qormi huwa post qadim ħafna. U bħalma ġara wkoll fil-Kottonera u fil-Belt, ftit li xejn tbiddel mill-għamla tiegħu għajr għal diversi appartamenti u djar moderni li qed jimtu f'dawn l-aħħar snin sabiex jakkomodaw lill-popolazzjoni li dejjem qed toktor. Bħala Raħal u aktar tard Belt, Ħal-Qormi minn dejjem kellu popolazzjoni kemm xejn kbira, ikkumparata ma' nħawi oħra f'Malta. L-ewwel tarif fin-numru ta' popolazzjoni li kellu dan ir-raħal insibuh mal-wasla tal-Ordni Ġerosolimitan fl-1530 madwar 2000 ruħ u 400 dar. Fis-seklu ta' wara, fl-1667, in-numru kien diġà tela għal 3327 persuna. Għal dawn iż-żminijiet din kienet popolazzjoni kemm xejn kbira. Dan jaf għal fatt li minħabba l-biża' mit-torok ħafna nies kienu jirrikorru għaċ-ċentru ta' Malta, il-bogħod mixtut. Fl-1760, l-att ta' nies kien ta' 3725 ruħ. Fis-seklu ta' wara, ir-raħal baqa' joktor biex fl-1830 kien hemm 4260 ruħ, fl-1851 kien hemm 5190 persuna, fl-1860 kellna 6190 ruħ, u fl-1890 in-numru kompla tila għal 7410 persuni. Fil-bidu tas-seklu 20, il-popolazzjoni ta' Ħal-Qormi kienet ta' 8187 ruħ. Fl-1911 żdied għal 9404 persuni. Fl-1961 kellna 15737 ruħ u fl-1985 kien hemm 18256 persuna. Fis-snin design, mal-ħatra tal-Kunsilli Lokali fl-1993, in-numru ta' residenti naqas xi ftit għal 17958 ruħ u fl-elezzjoni tal-1996 kien hemm aktar tnaqqis għal 17533 persuna. Skont l-aħħar statistika maħruġa fl-2019, il-popolazzjoni attwali ta' Ħal-Qormi hija dik ta' 16,800 persuna. L-istemma ta' Ħal-Qormi hija kwadru tal-fidda b'5 mura ħomor f'nofs kamp aħmar u abjad li bla dubju jissimbolizza il-bandiera Maltija. Xi wħud idaħħlu wkoll il-ferra ta' dwieli għal ismu. Il-motto ta' Ħal-Qormi huwa Altior ab imo li tfisser nola mill-baxx, b'referenza għall-lok li jinsab fil-wiet il-kbir. Il-Grammastru approfetta mhux ħażin hemm id-dejn li kellhom il-qriema fil-konfront tiegħu wara li tom ismu sabiex jitpoġġa bħala it-titlu tal-belt il-ġdida ta' Ħal-Qormi Città Pinto.
u kien iżura mhux ħażin dil-belt il-ġdida tiegħu tant li kellu palazz. Jew kerrejja insomma, kien xtraħu jew le ma nafx ngħidilkom, jaf kien moti mill-qriema bħala ringrazzjament, ħok li dari u nħoklok tiegħek. Tal-palazz imbena fis-seklu 18 u llum jinsab fi stat ta' telqa kważi jaqa' biċċiet. Jinsab fi triq San Pawl u jagħmel parti mill-parroċċa ta' San George. Dal-Grammastru Pinto li l-naqalawlu tgħid li ma nafx kemm u nispera li ħadd mill-qdiema ma jieħu għalih. Kien magħruf ħafna għall-bridel li kien jagħmel għaliex hu ma kienx veġetarjan, kien iħobbu is-sfin tal-burlesk waqt li jmexmex xi biċċa laħma tarija. Fil-fatt, dal-palazz kien xi ħaġa ideali sabiex ikun il-bogħod minn għajn in-nies. Għax il-qriema bla dubju ma kienux ħajjekxfu dak li kien qed jagħmel il-Grammastru fil-belt tagħhom, mhux hekk? Ma kulħadd kien jaf li dil-binja kienet ta' Pinto. Għaliex peress li hu ma tantx iħobb jidher, kien poġġa l-arma tiegħu fin-naħa ta' fuq fil-kantuniera miżmuma minn żewġ anġli. Fuq l-arma hemm ukoll kuruna. Għaliex mill-Grammastru Pinto sal-aħħar ħakma tal-ordni kull Grammastru kien iġorr anki it-titlu ta' prinċep. Meta ġie Napoleon mal-Franċiżi ordna li din l-arma titħassar kif il-faġġarha. Għalkemm l-anġli għadhom hemm imsieken jistennew lil Pinto ġej. Wara ġew l-Ingliżi, dal-palazz beda jintuża mill-kappillan tal-parroċċa ta' San George Dun Giuseppe Formosa bejn is-sena 1800 u s-sena 1807. Dal-kappillan kien għamel ukoll statwa ċkejkna ta' San George u ordna li ssir pittura tiegħu flimkien ma' din l-istatwa. L-istatwa biżmien tkissret. Iżda l-pittura kienet miżmuma ġol knisja ta' San George u esebita għal xi żmien fis-sagristija. Ħassra li binja bħal din storika titħalla mitluqa f'dan l-istat. Jalla l-awtoritajiet jitnebħu forsi jagħtuha lil xi ħadd li kapaċi japprezza l-istorja u jikkultifa kif inhu xieraq. Mur fehmu l-Pinto li l-post tal-iskappaturi se jispiċċa minn minn kulħadd u mitluq qarrieħu. Fra Manuel Pinto de Fonseca ħalla aktar tifkirit tiegħu f'din il-belt tal-Qormi. Fost il-binjiet li baqgħu mfakra lih, insibu wkoll il-loġġa tiegħu, magħrufa bħala il-Loġġa ta' Pinto. Din il-loġġa jew tribuna imbniet fl-1772 sabiex tfakkar il-31 anniversarju mill-possess ta' dan il-Grammastru fit-tmexxija tal-pajjiż, kif hemm miktub propju taħt l-arma tiegħu b'kitba bil-Latin. Peress li hu kien iħobb jiġri xi ftit, kien jidħol għal kull tiġrija li kienet tiġi organizzata f'Malta u hawn propju f'Ħal-Qormi kien ikun hawn it-tiġrijiet ta' żwiemel. Għaldaqstant, sabiex iħossu komdu jara t-tiġrijiet bil-komdità, il-qriema, anki sabiex jagħmu aktar u jidilkuh biżjed ċema, ħasbu li jibnu din il-loġġa. Il-loġġa kienet tifforma parti minn kumpless kbir b'diversi farmhouses li kienu jiġu ntużati bħala stalel għażwiemel tal-istess Grammastru. Ma tantx dam igawdija għaliex il-Grammastru Pinto 100 sena wara, fl-1773. Il-farmhouses li kien hemm madwar din il-loġġa ġew mitluqa ma' żmien u mwaqqaf fl-1981 sabiex minflokhom jitla' bini ta' djar aktar moderni. Il-loġġa ġiet irrestawrata diversi drabi mill-Kunsill Lokali ta' Ħal-Qormi u llum il-ġurnata l-inħawi qed jiġi użat sabiex jittellaw il-gabubi tas-suq fejn diversi bejja jbijaw il-prodotti tagħhom. Din il-parti tinsab fix-xaqliba tal-parroċċa ta' San Sebastian li l-Knisja iddedikata lilu ġiet mibnija ftit aktar tard. Ħal-Qormi għandu diversi binjiet antiki ferm, binjiet mill-isbaħ, mhux bħallhom ishom l-għanet tal-kombi waħda fuq l-oħra.
binjiet blavur ta' sena li ma bħala. L-lum il-periti joħolmu jwetqu. Mux għax mux kapaċi ta'. Ma diffiċi ssib xi bażużlu li kapaċi jonfoq tal-flus kollha. Għara dak iż-żmien, fi żmien kavallieri kien hawn bażużli ta' dat-tip. Għax fi żmien l-ordni Malta kienet meqjusa bħala post sagru, Addis il-Mekka tal-Kristjaneżmu. Mingħajr ma nneħħu l-mertu tal-Vatikan, s'intendi. U fost dal-familji nobli li kellhom post bħal Ormi kien hawn il-familja Stanjo. Stanjo ġejja mit-Taljan u tfisser pond jew għadira. Vera ta' għax għadira tal-liri kellhom tant li bnew dal-palazz, palazz mill-isbaħ tas-seklu 16 li għadu wieqaf sal-lum il-ġurnata. Il-familja Stanjo ġiet minn Messina fl-Italja u il-kap tal-familja kien kavallier u kellu biex iħallas belatew anke tnejn u dal-kavallier jgħidu li kien wieħed mill-kandidati sabiex jilħaq Gran Mastru papabbli. Iżda xi raġunija oħra, miskin, ma laħaqx. Għala familja sta bene, darja waħda kbira u arjuża. Tantu hekk li anke l-ġnien għandu 3 tibjar biex żgur ma jaqbadhom xaċ. Fuq għandhom kappella privata, għax kienu jiddejqu jitħaltu man-nies u jisimgħu l-quddus fil-kumpanija, u anki labor room. Mhix kamra fejn wieħed jiġi jivvota l-Partit Laburista, m'għandux x'jaqsam, hija kamra tal-ħlas fejn wieħed seta' jwellet it-trabi. Għax qabel kienet differenti. U fi żmien il-familji kienu jixtiequ li jkollhom tifel sabiex iżomm il-kunjom tal-familja. U allura kienu jibqgħu jippruvaw sakemm il-mulej jibatulhom it-tifel li tant jixtiequ. Kif jgħidu bit-Taljan, awguri e filji maski għal min jiżżewweġ, bil-Malti awguri u tfal subien. Għax qabel dari it-tifel biss seta' jżomm il-kunjom tal-missier. Ara llum anki l-om tista' żomm il-kunjom ta' xebba u taddieħ saħansitra lill-ulieda, serna aktar liberi. Fuq il-bejt tal-palazz hemm ukoll turretta li minna wieħed seta' jara li bliet tal-Belt Valletta u tal-Imdina. Seta' insomma, għax illum kulħadd jibni il-bini molaw, skyscraper sad-doċċ. Jista' jkun li kien hawn xi binja li għattietlu l-veduta wkoll? Veru jew le? Take me where you go when the sun goes down, like a lightning bolt, we will make a sound. Ħal-Ormi huwa post li r-reliġjon kienet tagħmar bisħieħ fih, aktar u aktar bit-titlu ta' belt moti mill-Gran Mastro Pinto li kien il-kap mexxej tal-Ordni Kattolika tal-Kavallieri. Fil-fatt, apparti numru ta' knejjes, kappelli u mqades li nsibu ġo ħal-Ormi, wieħed għadu jista' jsib sal-lum numru kbir ta' niċċeċ mat-toroq tal-madwar b'numru mdaqqas ta' qaddisejn differenti. Fost dawn in-niċċeċ insibu mal-modija ta' ħal-Ormi dawk imsemmija bħala tal-erba' qaddisejn. Dan seminata għal-erba' niċċeċ li kien hemm ma' kull kantuniera ta' ġnien kbir li kien hawn fiż-żona, li minnhom 2 biss minnhom għadhom viżibbli. Waħda minnhom hija dik iddedikata lil San Ġwan tas-Salib, niċċa mdaqsa bl-istatwa ta' San Ġwan imqiegħda wara ħġieġa. Niċċa oħra kienet iddedikata lid-Doluri li minħabba n-nuqqas ta' konservazzjoni tagħha illum m'għadix viżibbli. Kif ukoll kien hemm niċċa oħra li llum tinsab vojta fejn qabel kienet tħaddar l-istatwa tal-Immakulata Konċezzjoni. Ftit l-isfel minn din iż-żona li għandha l-isem tal-erba' qaddisin, wieħed jista' jasal għar-roundabout li tagħti għal korsa ta' żwiemel. La qegħdin bħal-Ormi u ilna nsemmuh tajjeb li nagħlqu mill-post li aktarx beda kollox minnu, mill-wiet, magħruf bħala wiet il-kbir. U vera jkun kbir ta' speċjalment waqt xi maltempata qalila niġġor kollox magħha fejn qabel kien jiġi ħmiġ kollu min-naħat tal-Marsa. Parir wieħed nagħtikom, jekk taraw il-maltemp tersqux lejn ħal-Ormi, speċjalment lejn il-wiet. Aħjar toqgħodu bla ħobża d-dar milli tmorru għasra u tomu fil-wiet il-kbir ta' ħal-Ormi, mhux hekk? F'dan il-wiet kienu stabu xi fdalijiet Rumani.
sakemm ma ġarx kollox miegħu il-wit stess. Issa jekk kienu xoqogħdu hawnhekk ir-Romani jew le ma nafx ngħidilkom. Jaf kienu jinżlu hawn sabiex jinħaslu u jgawdu ftit mid-doni tan-natura. Doni tan-natura tnajt id-doni tas-sema bħat-temp, ix-xemx, l-ilma biex jinħaslu mhux għal doni oħra li il-mulej oġbu jsejjinhom minn twelidhom. Dawk doni mod ieħor ma nitkellmux dwarhom. Issa wasal il-ħin li nagħlaq ukoll ma fadlilna ħafna aktar xi ngħidu dwar ħal-qormi, biss għadna qassemmejna iż-żewġ parroċċi li għandu ta' San Ġorġ u San Bastjan. Lejn tigwetawx ħankoplu ġimgħa d-dieħla, ġifieri ħadd ma jieħu għalih. U jiena ħanara nsib xi benefattur furnar li joffri li biċċa ħobs friska u mbilna żejt ta' żebbuġa. Tinżillek ħasel, veru, speċjalment f'dix-xemx. Imma qabel ma nagħlqu u nħallikom għal-ġimgħa d-dieħla, rridu nieħdu l-istessu tal-okkażjoni. Mill-ewwel parti tar-raħal ta' ħal-qormi għat-tieni parti tiegħu